naf inħobb jiena. Il-kelma mħabba x'inhi? Ħafna drabi aħna fi żminijiet tal-lum nibdew nitkellmu fuq l-imħabba u nfantasizzaw u ngħidu x'inhi l-imħabba u poeżija ta' mħabba, imma fil-profondità x'inhi l-imħabba? L-imħabba hija l-impenn. Jiena kemm inħobb lili nnifsi, naf inħobb lili nnifsi u allura jekk jiena ma nafx inħobb lili nnifsi, jekk jiena ma nafx il-kelma mħabba xi tfisser, kif jien naf inħobb li ħadd ieħor, kif jiena naf inħobb lilek, jekk jiena l-apprezzament, ir-rispett u l-imħabba ma naqqadhomx flimkien. Mela jiena l-imħabba li hija l-qofol ta' kollox hija li jiena naraf inħobb lili nnifsi. U hawnhekk irid nixtieq nagħmel aċċenn. Hemm differenza bejn tħobb u egoiżmu. Li tħobb lilek innifsek ma jfissirx egoiżmu. L-egoiżmu huwa anzi li ma tħobbx lilek innifsek. L-egoiżmu huwa nħobb inqabbilha jiena meta għandek mejda mimlija ċikkolata. Jekk tkun tħobb iċ-ċikkolata, allura l-ewwel x'tagħmel? L-egoista x'jagħmel? Jaħtaf kollox, jipprova jikol minn kollox. U allura miskinu mbagħad iktar tard għaliex jibda jistordi tagħmillu ħsara fil-ġisem tiegħu u l-istilel mhux biss tal-Ewropa jara imma tad-dinja kollha. Għax tagħmel ħafna ħsara lill-ġisem rigward anke il-pressjoni, id-diabete, ħafna affarijiet. Imma il-bniedem bilanċjat, ara, l-imħabba mela għandha bżonn bilanċ. L-bniedem bilanċjat jgħid ara, jiena għandi din il-mejda kollha ċikkolata, nieħu waħda issa. U tajjeb forsi nieħu 2 għal jumejn oħra, jew 3 ijiem oħra. Imma jiena qiegħed bilanċjat. Mela xi jfisser dan? Li jiena qed nieħu pjaċir u nieħu xi ħaġa, imma fl-istess ħin qed nagħti ċans il ħadd ieħor igawdi miegħi. Imma jekk jiena nkun egoist bħall-ewwel eżempju, tfisser li ħadd ieħor ma ħallilu xejn. Mela jiena ħadd kollox għalija u għamilt ħsara wkoll lili nnifsi. Ara kemm importanti kif imorru flimkien mela tapprezza li għandi xi ħaġa tajba, nirrispetta lili nnifsi, mela rrid noqgħod attent għalija nnifsi biex ma weġġax lili nnifsi għax jiena nħobb lili nnifsi. U dan huwa importanti li jiena l-imħabba huwa li ninata u jekk jiena ma ninatax għalija nnifsi. Ġifieri mhux li nkun egoist imma li jiena noqgħod attent anke fl-iġieni tiegħi, li jiena noqgħod attent kif nitkellem. Anke jiena il-punt li l-mod kif nitkellem fil-ħajja tiegħi. Jiena kif se nara l-ħadd ieħor? Kif se nirrispetta l-ħadd ieħor anke fi kliemi, anke l-kliem li nusa. U dan tajjeb li aħna nifhmu iżjed. Mela l-imħabba lejja nnifsi hija li jiena għandi nħares lejja nnifsi biex jiena l-imħabba ngħixha. Mhux biss fil-fantażija. Il-fantażija li tal-lum hija l-imħabba ħafna drabi binġuha sess. L-imħabba mhix sess biss. L-imħabba hija ħafna hija mifruxa għax l-imħabba hija li tingħata, impenn. L-imħabba hija li tara l-persuna b'mod sħiħ. U allura jekk jiena ninata għalija biex inkun aħjar, jiena se nkun kapaċi ninata l-ħadd ieħor, ninata għalik ukoll biex jiena napprezzak, nirrispettak u fuq kollox inħobbok int kif int u mingħajr kondizzjoni. Mhux għax int tiġi minni għax nafek, imma għax inti ħaqek li tkun persuna maħbuba u jiena nkun nista' ninata u allura għalik għax inħobbok. Insellem lek.